Josiane Cutajar, il-kap eżekuttiv ta' San Vincenz de Paul, m'għandix sal-aħħar tas-sena f'din il-kariga. Dan kif sorsi li tkellmu ma' Net News velaw li l-ħaddiema f'din ir-residenza ġew informati minn Cutajar infisha li se tkun qed tirreżenja mill-kariga fix-xhur li ġejjin sabiex tiddedika l-ħin tagħha lejn il-professjoni medika. Madankollu l-istess sorsi spjegaw li dan il-pass huwa kemm xejn ironiku u r-raġunijiet li ġabet qed iqajmu diversi dubji. Sa minn meta l-Gvern tal-Labor dak iż-żmien immexxi minn Joseph Muscat kien ħatar lil Josiane Cutajar bħala CEO lura f'Ġunju tal-2013, sena wara oħra bdiet tasal il-konferma li Cutajar żammet l-impjieg tagħha ta' tabib tal-familja b'waqtiet fejn allegatament kienet anke f'konflitt ta' interess. Lura f'Awwissu tal-2016 Net News kien żvela illi ma' notice board ta' San Vincenz kienet twaħlet nota li fuqha kien hemm miktub 2 beds in room 8 reserved for CEO. U meta Net News saqsa lill-Ministru responsabbli ta' dak iż-żmien Michael Farrugia sabiex jinvestiga huwa kien prova jirredikola lil ġurnalist u rrifjuta illi jinvestiga. U mhux ħadd tieħu passi dwar jiġifieri diskriminazzjoni mwettqa mis-CEO fejn urejtek prova ċara hawnhekk karta tar-ritratt li ttieħed fuq il-notice board f'dal-aħħarin ġifieri, mhux ħadd tieħu passi anqas għandek l-evidenza quddiem għajnejk. Fejn taf li waħda tas-CEO? Imma xogħolok biex tinvestiga Ministru mhux jiena, mhux xogħol jiena qed intik l-evidenza sa fidejk biex tinvestiga tinsaqsik x'ħad tagħmel biex tinvestiga din l-evidenza. Mur fittex iċċekkjant. Mhux inti l-Ministru imma. Mur fittex. Jiena ġurnalist jiena nġiblek l-evidenza u nsaqsi lilek. iċċekkjant. Ġifieri mhux ħadd iċċekkja dwarha. Ġifieri mhux ħadd iċċekkja Mur dwarha. fittex iċċekkjant. Bosta kienu dawk il matul is-snin saħħu illi Cutajar kienet qed tikser il-kodiċi tal-etika tal-att tal-amministrazzjoni pubblika fosthom dan istanti illi sa ftit ta' snin ilu kien jagħti pariri fil-qasam tad-dixxiplina fir-residenza San Vincenz. Lura fl-2020 il-mexxej tal-Labor attwali Robert Tabela kien saħaq illi ma kienx se jaċċetta illi xi ħadd fit-tmexxija ta' awtorità jżomm l-impjeg personali tiegħu iżda, ironikament, il-medja lokali kienet żvelat xi 9 xhur wara illi Cutajar kienet għadha qed tipprattika l-professjoni privata tagħha. Il-Partit Nazzjonalista kien saħaq illi qabela għal darb'oħra kien wera d-djufija tiegħu u nuqqas ta' awtorità li għandu fit-tmexxija ta' pajjiż. Għalaqstant, wara dan kollu, il-fatt li Cutajar se tkun qed tirreżenja minħabba din ir-raġuni bosta qed jarawha bħala gimmick. Fejn diversi persuni li jaħdmu u ħadmu mill-qrib ma' Josiane Cutajar qed jinsistu illi allegatament hemm fatti aktar mistura milli stess qiegħda tgħid.